Il-ġimgħa li għaddiet waqt programm fuq Radio 101, il-Ministru Austin Gatt ftaħar lill-imħatra li kien għamel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali dwar kemm kellhom jalqu fabriki rebaħa wara sentejn biss. Jiena niftakar il-kontroversja illi kelli sakemm minn snin ilu. Xi ħaġa kbir wieħed ieħor meta fil-Parlament għattilhom nagħmilkom imħatra li sa 10 snin oħra ma jkunx hawn fabrika oħra dak tessuti. F'sentejn kelli raġun mhux faċla. L-erba filgħodu għad Business Breakfast dwar il-qasam tal-IT, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi iżda ħareġ b'verżjoni differenti. Għal-manifattura messa ilha li qatat qalba u żarmat. Però l-manifattura f'Malta mhux talli ma qatatx qalba talli kibret u qiegħda timpjega żjed nisa u għaliex. Madankollu bil-kontra ta' dak li qal il-Prim Ministru, statistika uffiċjali tal-Gvern stess turi li fl-aħħar 6 snin l-impjieg fil-manifattura naqsu b'4,500 minn 24,000 fl-2006 għal 19,500 din is-sena. Waqt l-istess Business Breakfast, Lorenz Gonzi tkellem dwar l-ispiżerija tal-għażla tiegħek il-POYC u ftaħar li l-Gvern kellu suċċess fiha. Tant kella suċċess li kienet suċċess ferm iktar maġġel milli konna qed innaħsbu aħna. Bil-kontra ta' dak li qal il-Prim Ministru iżda minkejja li din l-iskema kellha tinfirex madwar Malta kollha sas-sena 2008 sal-lum terz tal-pajjiż għadu mingħajr din l-iskema. Matul il-ħin tal-mistoqsijiet illi ħafna minnhom saru minn deputati jew kandidati tal-Partit Nazzjonalista stess, l-esperti f'dan is-settur qalu li l-istudenti li tiggradwaw fis-settur tal-IT mhumiex joħorġu bil-ħiliet neċessarji biex iwaslu għal suċċess f'dan il-qasam. Spikka l-fatt li waqt diskussjoni ta' kważi satejn, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi m'għamel l-ebda referenza għal Smart City. U dan minkejja li skont ma kien wieħed huwa stess qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, Smart City kellu jkun l-ikbar proġett fil-qasam tal-IT illi qatra pajjiżna u li kellu jwassal għal ħolqien ta' aktar minn 7,000 post ta' xogħol.